April 2019, studju kummissjonat mill-Gvern tal-Labor iddikjara swed fuq l-abjad li la darba 7 proġetti maġġuri jitlestew it-traffiku għas-sewwieqa se jonqos b'5 miljun sija komplessivi. April 2024. Il-proġetti finalment tlestew u l-Ministru Silvio Xkembri jammetti l-ovvju ma' Net News, illi it-traffiku minflok naqas kompla jiżdied. Dan kif it-tlieta wara nofsinhar Xkembri farfar il-kriżi u l-istress ta' traffiku ġamjat mal-pajjiż kollu fuq dak illi sejjaħ bħala titjib fl-ekonomija. 5 snin ilu s-sidju tal-Gvern kien qal illi traffiku se jonqos, taħseb li naqas? Le, traffiku żdied għaliex għandek l-attività ekonomika li fil-fatt komplet iżdied. Toroq magħluqin minn daqqieta il-konkos da ma jinxef drabi oħrajn jgħidu għax it-tort tal-kuntrattur. Iżda, ċertament, qatt ma hu tort ta' minnu fl-aħħar mill-aħħar responsabbli. Il-Ministru u l-Gvern tal-ġurnata, ċoe ta' Roberta Bela. Turija ċara li għabela u minn imexxieħ mhux jaqbdu kaptu ta' dan il-Ministeru u l-isfidi li jġib miegħu u għal-fatt li finqas minn sentej biddel xejn inqas minn 3 ministri. Sa Marzu 2022 kienet jokkupa din il-kariga il-Ministru Ian Borch, illi ftit ta' xurilu l-Journal Times of Malta żvela numru ta' chats fejn, allegatament, taħt it-mexxija tiegħu kien hemm għaddejja rekkit ta' għajnuniet irregolari fuq it-testijiet u liċenzji tas-sewqan. Sussekwentament, wara Borch, kien imiss Aaron Farrugia, il-Ministru ta' Trasport illi fl-istess waqt illi kien iħeġġeġ lil pubbliku biex jużaw mezzi ta' trasport alternattivi flok il-karozza kien jgħid illi ma jafdax lil uliedu isuq ir-rota fit-toroq Maltin. Kif qalteb ħafna Evan għandu tifel għandi żewġ tfal. U l-inkwiet tiegħu huwa tiegħi wkoll. Ġifieri jekk tgħid tisaqsini inti komdu bit-tfal tiegħek imur bir-rota l-iskola pereżempju, ngħidlek le, 100% le. U mill-bidu ta' Jannar biex jipprova jittanta xortiħat tielet darba bilani li jikseb naqra kontroll fuq it-traffiku u wara li fost l-oħrajn Farrugia xeħet il-ħtija fuq il-festi traffiku qawwi illi kellna qed nesperjenzaw qabela dar għal Chris Bonnet illi mal-ewwel skoll brabta ma' trasport pubbliku għalinna illi hu mhux mekanik. Intant, Net News, il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri stqarr illi raġuni għaliex żdied it-traffiku kienet fiż-żieda ekonomika, iżda sqarru wkoll li fl-infrastruttura wieħed qatt ma jista' jasal għaliex dejjem trid l-aħjar. Li ġara darba inti jkollok attività ekonomika li tikber, magħha dik iċċib ċertu riżultati. Ma tridx tilqalhom minn qabel però. Jekk inti għandek iktar turisti, jekk inti għandek iktar attività ekonomika, wieħed irid ikompli jilqa' minn. Wasalna żgur li le. L-infrastruttura qatt ma tista' tgħid li tasal. Wara il-pompi kollha dwar il-metro fid-daħla tal-Belt lura fl-2022 ftit tal-ġimgħat qabel l-elezzjoni ġenerali, stant tal-Gvern li ġiet tiswa aktar minn 430,000 euro, il-Ministru qalilna nistaqsu dwar dan lil Chris Bonnet. Ta' trasport tal-massa fiex waslet bħala Gvern? Ovvjament għandek il-Ministru tat-Trasport ikun jista' jitkellem f'aktar dettall fuq suġġett li jkun direttament fuq. Naħseb ikun mhux prudenti li Ministru ieħor jitkellem fuq suġġett li ma jkunx qed jikkappeġġaw. Weda fil-manifest elettorali laburista proġetti li suppostu wantis li jnaqqas drastikament il-kultura dipendenti fuq l-użu tal-karozza privata. Weda li sa issa però il-Labor għadu lanqas biss jaf jekk hix vjabbli. Sa dan it-tant il-poplu għadu qed jistenna.